Il-Prim Ministru qed jimxi b'double standards man-nies jgħid il-mexxej Laburista Joseph Muscat. Eżempju ċar huwa l-mod ta' kif ordna paga doppja lilu nnifsu u lill-membri kollha tal-kabinett eżatt wara l-aħħar elezzjoni fl-istess waqt li baqa' lura milli jagħti kumpens għaż-żieda fil-prezzijiet. L-unions għalulu isma' trid tara kif tagħmel sabiex intaffu il-pis minn fuq il-poplu. Għalilhom nistennew sa Marzu li ġej nagħmlu rapport u mbagħad naraw. Ara biex jieħu paga doppju ma għadx jistenna 3 xhur jagħmel rapport u mbagħad jara, imma qabad mal-ewwel waħda mill-ewwel laqgħat tal-kabinett qal ħanati paga doppja lili nnifsi u lin-nies ta' madwari. Fi kliem il-mexxej Laburista bil-performance tagħhom il-Ministri ma ħaqhomx paga doppja. Semma kif il-Ministru Tawdex ma ħaqqix paga doppja meta Għawdex sar ċimiterju, Blawċin stess jammettu kemm qed isibuha diffiċli biex jibqgħu f'Għawdex jaħdmu. Fil-qasam tas-saħħa l-isptar mhux qed jilqa' d-domanda tan-nies li qed jimirdu bil-pazjenti għadhom qegħdin fil-kurituri għaliex m'hemmx wisalhom. Fil-qasam edukattiv kellu jkun f'nofsena skolastika li jitħabbar il-pjan ta' kif l-istudenti fis-sitt sena primarja se jiġu assessjati minflok l-eżami tal-Junior Lyceum. Lanqas il-Ministru tal-Finanzi ma ħaqqu paga doppja jgħid Joseph Muscat, meta l-miri finanzjarji li jitħabbru fil-budget qatt ma jintlaħqu filwaqt li l-pajjiż jinsab mobbi b'5,000 miljun euro f'dejn. Il-mexxej Laburista semma kif il-Ministru tar-Riżorsi, illi wkoll ħa paga doppja, instab ħatim il-Qorti Kostituzzjonali li kiser id-drittijiet fundamentali tal-Kunsill Lokali ta' Witilgħajn fil-proġett tal-impjant tar-riċiklaġġ. Il-Maltin u Għawċin qegħdin il-ħaddiema f'sitwazzjoni fejn għandhom il-production levels tagħhom tgħidilhom jekk ma twassal sawhekk inti ma tieħux il-bonus, il-performance bonus. Jekk ma tagħmilx hekk, inti ma tieħux dawn iż-żidiet. Fil-postijiet tax-xogħol tafu, jekk tasal jew ikollok xi grievance darba darbtejn, inaqsulek sija xogħol, inaqsulek ġurnata paga. Dawn il-ministri waslu taħt dan il-Prim Ministru lil dan il-pajjiż f'da xifer diżastrus li qiegħed fih u minn fuq iridu paga doppja għalhekk Melanie le ma ħaqhomx laqqas li kieku kellhom raġun ma ħaqhomx paga doppja dawn in-nies. Filwaqt li insista li bħala kap tal-Oppożizzjoni se jibqa' jirrifjuta t-tieni żieda, saħaq li fi żmien li ġej il-Parlament irid ikun lest biex juri li hu istituzzjoni li jaħdem b'mod trasparenti u li gvern ieħor ma jerġax jirrepeti sitwazzjoni simili.